Fl-aħħar ġimgħat fil-korporazzjoni Enemalta komplit tintensifika l-ħidma b'konnessjoni ma' ser u irregolaritajiet marbuta mal-konsum tal-elettriku. F'kamra mwarba fl-Enemalta dan l-aħħar instabu 665 fajl ta' każijiet ta' serq ta' elettriku li tħallew hemm mingħajr ma ttieħdet ebda azzjoni dwarhom. Dawn il-fajls imorru lura għall-2006. Fost dawn il-files bil-kontijiet kien hemm 400 każ li nħadmilhom kemm suppost għandhom jagħtu lura. Iżda l-flus baqgħu qatt ma nġabru. Flus li jammontaw għal 2 miljun euro. Ar minn hekk mill-2006 sal-2011 madwar terz mis-665 każ baqgħu mingħajr rendikont ta' kemm għandhom jagħtu. Kien hemm ukoll każi fejn il-konsumaturi ġew informati biex jirregolarizzaw il-kont tagħhom, iżda baqgħet qatt ma ttieħdet azzjoni u qatt ma nġabar l-ammont dovut, jiġifieri 2700 euro għal kull każ. Il-Ministru Konrad Mizzi stqarr li dan huwa skandlu ta' veru fejn inqabad is-serq u ma sar xejn dwaru mill-gvern preċedenti. Osserva li l-Oppożizzjoni jrid li dan il-gvern jagħmel witch hunt fuq il-konsumaturi filwaqt li fuq kamra mimlija files b'serq li ammonta 2 miljun euro fi żmien gvern preċedenti baqa' ma sar xejn. Dan kollu fl-isfond ta' korporazzjoni li l-gvern wiret bi 800 miljun euro dejn bla ebda pjan biex terġa' lura fuq saqajja. Il-Ministru staqsa jekk hix din zero tolerance li qed titkellem dwar oppożizzjoni nazzjonalista. Illum qed nifhem kif qabel għalfejn toni fejn qed mhux wiċċu għal l-aħħar tal-ġimgħat u nifhem għalfejn qiegħ nisajmu l-rutin. Tant li l-eks Ministru defenda ruħu biss fuq ġurnali indipendenti u laqqas fuq il-mezzi tax-xahri tal-Partit Nazzjonalista. U aħna ngħidulhom li l-oppożizzjoni tkejlu nix u qed noqgħod elezzjoni b'xibrilkom. Kejlu nix b'xibrilkom, we're not going to act in the same way. Aħna kien siru nafu xi ħaġa u nagħmlu turn a blind eye se nindirizzawhom għall-ewwel. Il-kap eżekuttiv tal-Enemalta Frederick Azzopardi qal li l-files in kwistjoni se jkunu proċessati u l-Enemalta se tara li tiġbor flusa. Spjega kif skont l-ewwel indikazzjonijiet 90% tal-każi huma kummerċjali u 10% residenzjali.